Beda jinstema l-każ tal-Avukat Ġenerali tinsab akkużata li naqset milli tmexxi kontra persuni ta' statura għolja fil-Bank Pilatus. Każ li iżda beda jinstema bil-magħluq biex ma jiksirx proċeduri internazzjonali quddiem qrati barranin illi magħhom Malta m'għandha l-ebda trattati. L-imħallef Christian Falzon Xerri laqat talba tal-Avukat Ġenerali Victoria Buttigieg b'kawtela minkejja resistenza qibsa mill-Avukat Jason Azzopardi. Il-proċeduri għalhekk bdew jinstemaw fil-magħluq bil-partijiet ma jistgħux jiżvelaw x'inhu jintqal fis-seduta. Victoria Buttigieg u l-Ispettur tal-FCID Pauline D'Amato kienu ordnati jiġdu mill-imħallef wara skambju fl-aħħar minuta ta' applikazzjonijiet u digriti li fihom l-Avukat Ġenerali akkużat l-NGO Repubblika li staħbew wara sezzjonijiet tal-medja u tal-att dwar tal-liġi tal-malafama biex imexxu fuq phishing expedition għal dokumenti li lanqas setgħu jippruvaw li kienu jeżistu. Repubblika permezz tal-Avukat Jason Azzopardi qed tinsisti li Victoria Buttigieg kienet ħattret ordni biex ma ssirx prosekuzzjoni fil-konfront tas-sit tal-Bank Pilatus għal Sadir, is-supervisor tal-operat Luis Rivera, id-direttur tal-Bank Hamid Reza u l-uffiċjal tal-Bank Mehmet Tasli. Kien fl-10 ta' Ottubru meta l-imħallef Christian Falzon Xerri laqat talba ta' Repubblika biex tordni l-Ispettur tal-Pulizija Pauline D'Amato biex tixed u tisebixxi l-istruzzjonijiet kollha, kif ukoll kull korrispondenza skambjata bejn l-FCID u l-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali dwar talbiet l-Avukat Ġenerali Victoria Buttigieg kienet ħarġet biex ma jitħarkux uffiċjali għolja tal-Bank Pilatus. L-iskandlu tal-Bank Pilatus ilu li feċ aktar minn 5 snin u dwaru hemm inkjesta li ġiet konkluża.